Alister Camilleri ta' 39 sena mill-Marsa inżamm arrestat wara li tressa il-Qorti akkużat li allegatament wettaq diversi serqiet minn ħwienet u lukandi u li qeddet persuni b'sikkina u qalilhom li kien se jisplodihom bomba. Waqt li wieġeb mhux ħati għal akkużi miġjuba kontrih, Camilleri prova jħebb ukoll għal grupp żgħar ta' ġurnalisti li kienu preżenti biex jirrapportaw il-każ. Anthony Cahill ta' 65 sena miż-Żurrieq tneħħa minn fuq ir-reġistru tal-persuni li jagħmlu t-testijiet tal-VRT għal 10 snin u ġie multat €500 wara li nstab ħadd li ħareġ ċertifikat FALZ u li kiser ir-regolamenti tal-VRT. Transport Malta ntebħet bil-każ 3 snin ilu meta r-raġel ħareġ ċertifikat tal-VRT għal karozza li ma kienx ġiet eżaminata. Fil-qorti sit il-karozza qal li l-akkużat għadha l-karozza mill-VRT wara li rċieva envelop li kien fih €90. Il-karozza li ġiet iċ-ċertifikata tajba mill-imputat weħlet mit-test li sarilha aktar tard mill-awtoritajiet. Argument bejn żewġ ġirien wassal lil waħda l-sentenza sospiża ta' ħabs wara li nstabet ħaddja li darbet lil ġara tagħha b'sikkina f'idejha. Il-każ seħħ wissu ta' 6 snin ilu meta Ramona Magri bdiet tissuspetta li r-raġel toħta kienet jitradija mal-ġara tagħha. L-argument ġara meta n-nisa ltaqgħu biswit ħanut tat-tef ħal-qormi fejn ġew fl-idejn bl-akkużata spiċċat taqbad is-sikkina u ferit lill-vittma f'idejha. Waqt li Magri pruvat taħrab minn fuq il-post, hija pruvat itajjar lill-vittma u spiċċat ħabtet fil-karozza tal-mara l-oħra. Hawnhekk il-vittma qabdet sieq ta' mejda mill-ħanut u bdiet tagħti fuq il-karozza ta' Magri sakemm twaqfet mill-pulizija. Fis-sentenza tagħha l-qorti notat li x-xhieda tal-vittma kienet aktar kredibbli billi kienet sostnuta b'filmati tas-sigurtà u għalhekk sabet lil Magri ħatja u kundannata 2 ħabs sospiżi għal 4 snin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.